Jina, u inti tħobbni. U għandżon tistaqsini? Mela kemm saddom ma tajla biex niżżewġew. Jiena ċikka, nieħolilek pinu bżewġi. Jiena ċikka. Għax inti tħawat inti ċikka, ħaffef għax il-bistidni qegħdin istennew. X'kidni eċetot? Kif nisbalja? Wajja laħħa, jien samur minn taħt b'da żwieġ ta'. Jiena pinu nieħolilek. ċikka u pinu ek darba ilu kienu marufin. Kienu sewġu għal-kem ma kellom xeli fi xulxin. Familtom bnew biex xol ta' tnej fl-imkien. Ma għataw album għat kienx kien ismiet. Batew it-nejn gawdew. Is-sajjar trabbi u tieħu ħsieb-id-dar. Pinu jara kif jagħmel jaqla l-lira u jitma' tfal. Kemm drabi ma kilux biex kienu żgħar. U ssar ma baqgħux żgħar għax saru kbar. Illum stanew inbidlu sew. ċikka issa l-frida ta' ċeska skont iż-żmien. Bis-seftura sajjar u tnatfilha kull imkien. Biex fuq il-kompjuter tagħmel chat. Bil-mobile tas-SMS jal DJ Pat. U is-sexy baqa' sexy. Sar fili rama mobile MP3. U il-laptop jikkontja jew jibbatja l-liri. Jiddellem informat fuq kull suġġett. Li jismaw jikkonsulta l-internet. Jekk jien ftit stram Jien ċeska jajtu li sorfini, jien ma nħalli l-ħatti għaddina bizbilu. Mux għali l-għattek, bizbilu mux għali l-għattek. Daqs ma s-suri la kollox, jek għatteta isma, il-nitmew. Tes, għajta volja flok ċekka sir-ċeska jistas biex jivvintaw mobile su internet. Grazie.